Il-kumpanija Enemalta ħabret li għaddejja b'ħidma biex tqiegħed 60 km ta' cables ġodda taħt l-art biex issaħħaħ is-sistema ta' distribuzzjoni fu 21 belt u raħal madwar Malta u Għawdex. Waqt laqgħa mal-ġurnalisti ċ-Chairman Eżekuttiv tal-Enemalta l-Inġinier Ryan Fava spjega li din il-ħidma qed issir b'kollaborazzjoni sħiħa ma' Infrastructure Malta u Transport Malta. L-Inġinier Fava ħabbar li tul din is-sena l-Enemalta poġġi 82 km ta' cables l-aktar firħula u żoni mill-quta minn tuħ fil-provvista. L-Inġinier Fava qal li dawn il-proġetti ħallew il-frott mixtieq. Ix-xogħol li sar fejn aħna minna dawk il-medda ta' cables, rajna li din is-sena komparat ma' s-sena ta' qabel jekk tieħu Lulju li kien il-peak fl-2023 ta' din is-sena, fl-2023 kellna mal-medja fuq 1400 siegħa ta' downtime u din is-sena dak id-downtime niżel għal 460 siegħa. L-Inġinier Fava spjega li permezz ta' dawn il-cables il-ġodda qed tiżdied ir-reżiljenza u l-flessibilità fin-netwerk biex f'każ li tinqala ħsara l-provvista tkun tista' tingħata fl-inqas ħin possibbli. Tlaqna bil-pjan li ninstallaw 60 km ta' cables oħra f'dawk l-akwati fejn din is-sena naturalment kellna l-problemi. Nsemmi fost l-oħrajn l-areas ta' Birzabbuġa, l-areas ta' Taslima, l-areas ta' Gżira, l-areas tal-Ħamrun, l-areas ta' Birkirkara, ġifieri dawn kollha qed jiġu indirizzati b'dan il-mod u llum nista' ngħid ukoll illi dan il-pjan diġà lestejna mal-20% ta' dan ix-xogħol. Matul din is-sena l-Enemalta kkummissjonat 54 substation ġdida u għamlet xogħol ta' tisħiħ f'76 substation oħra. Dan it-tisħiħ qabeż sew il-miri li l-Enemalta kellha għal din is-sena fejn kien previst li jiġu kkummissjonati 45 substation ġdida. Sissa 166 feeder ġodda ta' voltaġġ baxx ġew konnessi man-netwerk f'diversi lokalitajiet. Matul is-sena li ġejja l-Enemalta se tibda xogħlijiet fuq iż-żewġ ċentri ta' distribuzzjoni ġodda wieħed fin-Naxxar u ieħor fis-Siġġiewi. Ser ikun qiegħed jibda x-xogħol ukoll fuq tkabbir ta' ċentri ta' distribuzzjoni f'Pembroke u l-Imsida. L-Enemalta mhux qed tara li tpoġġi l-cables biss, għandha pjan ukoll fit-tul, pjan medju, pjan fit-tul, ġifieri n-numru ta' distribution centers ukoll li qegħdin nagħmlu bħal Naxxar, bħal Siġġiewi, l-erja tal-upgrading tal-Mosta, ta' St. Andrews. Dan ħatkun qiegħed iżżid iktar biex inti tkun tista' tiffidja b'mod aħjar u tilqa' domanda li l-pajjiż ikun qed jieħu fih. Il-Kap Eżekuttiv ta' Infrastructure Malta Steve Lul saħaq fuq l-importanza ta' sinerġija bejn l-entitajiet governattivi waqt li jkun qed isir ix-xogħol kif ukoll l-importanza li meta tinqala triq kemm jista' jkun isiru s-servizzi kollha meħtieġa. Enfasizza wkoll l-importanza li x-xogħlijiet isiru bl-inqas inconvenient possibbli. Iċ-Chief Officer ta' Transport Malta Claudio Spiteri qal li l-awtorità se taħdem mill-qrib mal-lokalitajiet biex tassigura li l-ħtiġijiet tar-residenti jkunu priorità assoluta filwaqt li tiżgura sigurtà fit-toroq u kontroll effettiv ta' traffiku matul ix-xogħlijiet li ġejjin.